Il-Prim Ministru Robert Abela jikkonferma li l-Gvern talab li l-konsulent Neville Gafa jintervjeni fil-kriżi tal-immigrazzjoni. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar dan, Robert Abela kkonferma li talab lil Gafa sabiex jagħmel kuntatt mal-awtoritajiet Libjani. Huwa kien qed jikkummenta wara li fil-qorti tax-xhieda tiegħu dwar il-każ li seħħ fil-weekend tal-Għid u l-akkużi serjissimi li saru mill-laqda alarm phone. Neville Gafa kien stqar fil-passat kien qal li huwa għandu kuntatti mal-awtoritajiet Libjani, tlabnieh biex jagħmel dan il-kuntatt mal-awtoritajiet Libiċi. Wara pressjoni li saret il-ġimgħa li għaddiet mill-Partit Nazzjonalista, donnu issa il-Prim Ministru iddeċida li ma jutilizzax lil Neville Gafa u l-kuntatti tiegħu fil-Libja. Wara dakinhar Neville Gafa ma reġax intalab biex jagħmel xi kuntatti oħrajn, ma tħallas xejn, ma ġie mwiegħed xejn. Ftit tal-jiem ilu Neville Gafa ddikjara pubblikament u taħt ġurament quddiem maġistrat li fil-ġimgħat li għaddew ikkoordina missjoni fuq il-baħar li skont il-Partit Nazzjonalista kisser sfaċċatament il-liġi internazzjonali u dan espressament fuq talba tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-aġir ta' Neville Gafa qed ikompli jkisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna li fl-aħħar snin qalet daqqa wara l-oħra taħt Gvern Laburista u b'hekk diġà tinsaf għaqda viċin li tkun irreparabbli. Fi sqarrija l-Partit Nazzjonalista kien saħaq li l-Prim Ministru Robert Abela ma jistax jibqa' jinħebba wara Neville Gafa. Intant, wara li tal-kummenti tiegħu lill-ġurnalisti quddiem il-bini tal-qorti, il-Prim Ministru Robert Abela stieden lill-ġurnalisti preżenti għal kafè bi spiċċa ġabar ġimgħa ta' nies mingħajr ma ġiet osservata is-social distancing.